Il-Gvern ħabbar 3 proċessi ta' simplifikazzjoni fid-Dipartiment ta' Solidarjetà Soċjali. Dawn jingħaqdu ma' oħrajn li diġà saru qabel u qed iħallu l-frott. Fost l-aħħar proċessi ta' simplifikazzjoni hemm dawk brabta mal-benefiċċju ta' Children's Allowance. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li ġenituri ser jintalbu t-tarif meta jirreġistraw it-tarbija u ma tibqax il-ħtieġa li japplikaw kull sena. It-tieni proċess ta' simplifikazzjoni huwa dak li wieħed jista' japplika online għan-numru tas-Sigurtà Soċjali mill-kumdità ta' daru. Dan minflok joqgħod imur fl-uffiċċju tal-lokalità jistenna fil-kju. Filwaqt li t-tielet proċess jagħti l-faċilità li wieħed jappella fuq l-internet mid-deċiżjonijiet tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li dawn il-proċessi huma mmirati biex iċ-ċittadini jinqdew malajr. Issa li qiegħed fil-post responsabbli minn dan id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali, rajna li hemm numru sostanzjali ta' bidliet li hemm bżonn isiru, m'aħniex qegħdin lura, qegħdin naraw li hemm bżonn jinbidel u fil-fatt qegħdin fi proċess nimplementawhom. Din is-sena għaxab tajjeb li wieħed jgħid li għamilna 6-7 bidliet ta' proċessi ta' simplifikazzjoni, is-sena dieħla diġà qed nagħmlu preparamenti għal numru sostanzjali ieħor ta' simplifikazzjonijiet biex nagħmlu l-ħajja ta' ċittadini iktar faċli u jkun jistgħu jinqdew iktar malajr. Il-Ministru Michael Farrugia żied li l-Gvern ser ikompli bil-ħidma tiegħu fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali b'mod partikolari f'ċentri ta' dipartimenti fil-lokalità.